F'intervista mal-Gazzetta de Malta Independent on Sunday, il-kap nazzjonalista Simon Busuttil qal li huwa ser jirrifjuta salarju mill-Partit Nazzjonalista sakemm titranġa il-qagħda finanzjarja fih dan l-istess partit. Dikjarazzjoni li tfisser li jekk is-sitwazzjoni titjieb, Simon Busuttil se jkun qed jippretendi xi forma ta' rinumerazzjoni mill-Partit Nazzjonalista. Fl-intervista Simon Busuttil qal li sakemm titjieb is-sitwazzjoni finanzjarja mhux ser jitlob l-ebda kumpens finanzjarju mill-partit. Mal-ewwel daqatajn dan jidher bħala qatt ta' solidarjetà mal-ħaddiema fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista li għandhom ħlasijiet blura tax-xogħol li għamlu. Id-dikjarazzjoni ta' Simon Busuttil tista' tagħti xifhem li se jkun qed jirrifjuta ħlasijiet li kien jieħu il-predeċessur tiegħu Lorenz Gonzi. Iżda dan mhuwiex il-każ. Id-dikjarazzjonijiet tal-assi u dħul li Lorenz Gonzi kellu meta kien Prim Ministru juru li ma kellu ebda ħlas mill-Partit Nazzjonalista. Saħansitra f'Jannar ta' sentejn ilu kien is-Segretarju Ġenerali Paolo Borċoliver innifsu li fi sqarrija qal li Lorenz Gonzi ma kellux salarju bħala kap tal-partit. Kien żied jgħid li d-dikjarazzjoni tal-assi juru biċ-ċar li Gonzi ma kellux salarju bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. F'dan il-kuntest qatt irid ikun stabbilit jekk fil-fatt Lorenz Gonzi kien xi tħallas mill-Partit Nazzjonalista jew inkella huwiex Simon Busuttil li qed ilesti triq li bħala kap tal-Partit Nazzjonalista jibda jieħu salarju ieħor minn barra is-salarju bħala kap tal-Oppożizzjoni. Fin-nuqqas ta' spjegazzjoni ċara, id-dikjarazzjoni ta' Simon Busuttil li qed jirrifjuta ħlasijiet mill-partit sakemm titranġa s-sitwazzjoni finanzjarja u meta jaf li l-kap ta' qablu ma kienx jieħu kumpens mill-partit titqies bħala gimmick mibnija fuq premessi qarrieqa.